Il-Prim Ministru Robert Abela kompla jesponi l-gideb tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista bil-fatti dwar il-konċessjoni tal-isptarijiet dan waqt li kienet iwieġeb għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti barra dar il-Mediterran għal konferenzi e kif ġie mistoqsi dwar din il-materja. Fil-fatt il-Prim Ministru spjega kif il-Partit Nazzjonalista qed jikdeb meta jgħid li ċifra ta' 400 miljun euro li tħallset l-Stewart tħallset għal xejn. Dak li qed tipprova timbotta l quddiem l-Oppożizzjoni illi bħalli kieku l-gvern ta' xi 400 miljun euro l-Stewart u Stewart ma tat lura xejn. Hija kidba jiena kemm il-darba anke waqt dal-aħħar dibattitu parlamentari għamilt din id-domanda lill-Oppożizzjoni. Jekk intom tafu b'xi ħadd illi kapaċi jmexxi is-servizz mediku fl-isptarijiet tagħna, fit-tliet sptarijiet tagħna, jew għandek tnejn minnhom li qegħdin joperaw, orħos illi mill-mod kif kienet qed tmexxi Stewart, jew orħos minn dak li qed jonfoq il-gvern illum. Allura jien niddiskutu, però ir-risposta għal dik id-domanda baqgħet ma ġiet qatt. B'differenza għal dak li qal il-Partit Nazzjonalista l-Prim Ministru rimarka li Stewart wettqet numru ta' servizzi estensivi kemm fl-Isptar Keringrek kif ukoll fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Stewart taw sensiela ta' servizzi li f'dibattitu parlamentari kelli l-opportunità illi nispjega dwarhom, servizzi ripetuti lil pazjenti tagħna, investimenti fl-infrastruttura, kontrarjament għal dak li qalet l-ewwel qorti ma kienx biss investiment ta' madum f'Kamra tal-Banjul. Iżda l-Prim Ministru Robert Abela ma waqafx hawn hekk kif sostna li l-Gvern immexxi minnu jinsab għaddej bi proċeduri f'arbitraġġ internazzjonali biex jirkupra lura il-flus li tħallsu li bihom ma sarx ix-xogħol skont l-obbligi kontrattwali. Jekk hemm xi diskrepanza aħna konna ta' mill-ewwel illi f'April li għadda tmexxejna biex Stewart u aħna weġibna u reaġixxejna f'arbitraġġ internazzjonali biex jekk hemm arċenteżmu wieħed illi tħallas lil VGH jew lil Stewart li ma ġiex ritornat lura f'servizz u f'investiment infrastrutturali. Jew anke jekk dak kollu li tħallas ġie ritornat lura f'servizz imma Stewart kienet obbligata li twettaq obbligi oħra skont il-kuntratt li ma wettqithomx. Allura aħna nipproteġu l-interess tal-poplu Malti u nġibu dak kollu li jista' jkun dovut lill-poplu Malti. Filwaqt li fakkar ukoll kif il-Gvern kien sod ma' Stewart dwar pendenzi li kellhom fi ħlas ta' taxxi, il-Prim Ministru fakkar ukoll kif il-Gvern qatt ma ċeda quddiem pressjonijiet minn Stewart biex tinbidel il-konċessjoni u jingħataw aktar flus. L-obbligi li bihom kienet marbuta għal VGH, intom assumejtuhom kollha u kienu jgħidulna lilna ma tejbulna l-ħlasijiet, ibdlulna l-konċessjoni u wettqu l-investimenti kollha li aħna marbutin bihom. Jien dejjem għattilhom le, dak huwa l-ftehim li għandkom, jien mhix lest li mit-taxxi tal-poplu Malti nħallaskom iktar.